F'attività politika, il-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ħareġ jattakka l-miżuri u l-inċentivi mħabbra mill-Gvern dwar it-traffiku u fl-istess nifs qal illi dawn kienu proposti li l-Gvern ikkopja minn għandu. Fil-fatt fost l-attakki li kompla fuqhom fil-Kalkara u li ġew notati mill-medja fosthom li diskriva il-miżuri bħala miżuri short-sighted, Grech xorta rid jieħu l-mertu billi għalhekk. Irrealizzajna li xi wħud minnhom ilna ngħidu għomlhom u nagħtu għomlhom fuq platt taħna. L-attività politika kienet indirizzata wkoll mis-sindku ta' Swieq u kandidat nazzjonalista Noel Muscat li fid-diskors tiegħu kien fatwalment żbaljat jew inkella konxju li kienet jekdeb. Dan għaliex minkejja li kienet jitkellem fil-Pjazza tal-Kalkara li kienet riġenerata bi proġett li ġie inawgurat f'Mejju tas-sena li għaddiet minn Gvern Laburista huwa għalhekk. M'għandu xejn xjuri għalih. Aħna għandna xnuru timxi fej timxi anka f'dal post se tara proġetti li għamilna aħna. Huma m'għandhom xejn xjuru. Iżda din ma kienx l-unika dikjarazzjoni assurda li Muscat għamel fid-diskors tiegħu. Gvernijiet nazzjonalisti minn dejjem ħadu ħsieb l-ekonomija. Muscat għalhekk anke jekk taħt Gonzi PN l-ekonomija kienet ikkaratterizzata minn dejn nazzjonali li jaqbes 70% u aktar minn 7,000 persuna illi kienu qiegħda.